Familja Franċiża tista' todda b'waħda wara li tifla ta' sentejn waqgħet f'bir font tlet solari. Il-każ seħħ f'dar fil-parti l-antika ta' Ħalqurmi fejn iċ-ċkejkna kienet qed tqatta vaganza f'Malta flimkien mal-ġenituri tagħha. Kien għall-ħabta tas-Sibt f'nofsinhar meta t-tifla waqgħet fil-bir u missiera qabeż għaliha. Il-każ seħħ hawnhekk fi triq San Benedittu f'dar antika bil-bir fuq ġewwa. It-tifla kienet qed tilab fuq dan il-bir mingħajr ma kienet taf bil-periklu li kien hemm taħta. Il-bir latu tiegħu sfronda biha waqgħet għall-isfel u missiera qabeż għaliha. Fi ftit tal-ħin fuq il-post waslu timijiet mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' tim mediku il pulizija. L-operazzjoni ta' salvataġġ minn pumpiera tal-istazzjonijiet tat-tifi tan-nar 1 u 4 kienet waħda delikata ħafna. Il-bir bokka dejqa u fond sostanzjali offra sfida lil pumpiera li kellhom jużaw ħbula u teknika apposta. L-operazzjoni ħadet ftit iktar minn siegħa biex il-pumpiera rnexxilhom itellgħu lil missier u bintu ta' sentejn qawwijin u sħaħ u ma tieħdu l-isptara l-osservazzjoni b'xokk fuqhom. F'kitba fuq il-mezzi tal-midja soċjali din il-ħidma delikata sabet l-apprezzament tal-Ministru tal-Intern Byron Camilleri għall il-ħidma tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tagħmel lil Malta kburija u ringrazzjahom tal-kuraġġ li bih jagħtu l-aqwa servizz anke permezz tat-taħriġ u l-investiment li kontinwament qed isir.